Tnida servizz tal-wihet seba seba wihet. Helplajn nazjonali li permets tijaw tinata informazzjoni u jiġi joffru twens li l-persuni bid dimenzja u l qraba taħħom. is servizz se jahdem 24 sija blaħlas, permets ta' erba nfermira li nataw taħriġ speċifiku. F-Malta, sit-telef ruħ dbati bid-dimensja. 15 sena oħra aktar x'itla la 10000 telef. Waqt id-nedija tal-linja wieħed fi seba seba wihet, fi residenza San Vincenz de Pol, il-segretarju parlamentari Justin Caruana appellat biex il-problemi li toħlo id-dimensja ma jkunux valutati. sottovalutati Flimkien ma s-settelef ruħ li batu emm il-familji taħħom li juma mistidna u kol jam l-uqużum il-helpline. Dawk li wijġbu se jkunu l-estja l-ħafna eventualitajiet, mux biss dawk medici. Adrian Farrugia u għawihet min dawk il-li sejkun għeti weġa telefonati. Ja, fa per eżempju, servizzi li muġ direttament rallatati mad d Ja, bħal servizzi tal-inkontinenza, hand-demen serviz, u għaffariet jek. Għana li dawk l affarijiet ninkorporawmu mu biex nkunu nistaw nir-respondu għad tal-publiku sabiex is servizz jenata il-ħin kollu emżon t ta' ħinijiet. Fil-ħodu ħan ir-respondu minna unjek il kolls mit-ċentru stess. bat wara l erba wara l-ħin ta' xoħol ħajkun jem nirs kull darba kull erba tijim sa' jkun stand-by mill-erba ta' waron sa' sabata fil-ħodu tal-ħada biex jir-respondu il kolls Sa jekk hux qed jantiċipaw influss kbir ta' telefonat. Nisperaw, aħna wara kollox hemm tħallna għal biex kemm jista' jkun nilħqu iktar il-pubbliku in ġenerali. Il-challenge tagħna hija dik issa. Dan kollu jingħaqad mal-istrateġija tal-Gvern biex tiġi indirizzata id-dimensja. Il-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana spiega ċimis. Palissa għaddejn u koll intervisti għal persuni l ħajkun jiffurmaw parti mill-Dementia Intervention Team. ħajkun team multidisciplinarju konsistenti minn diversi professionisti li u ma speċjalizzati fil-demenzja li se jkunu għat intervjenu għat community level. Iġviri daw ħajkunu mobli jġru fil-komunità minn dar għal dar biex kull fejn kunem il-ħtieġa li intervjenu jkun jistaw jamlu dan. l hija jgħamifruxa fuq medda ta' disa snin.